Ġejt nistaqsi n-nies mistoqsijiet triki fihom naqra ħsieb bħal meta qiegħed f'tiġrija u biss it-tieni post li ovvjament laq biss it-tieni post. It-tweġiba t-tieni post ħad tiġi kemm il-kontinent hemm fl-Ewropa li ovvjament fl-Ewropa kontinent wieħed hemm li hu l-Ewropa stess. U meta seħħet it-tielet gwerra dinija li ovvjament it-tielet gwerra dinija qatt ma seħħet u nisperaw li qatt ma sseħħ. Jekk inti qiegħed f'tiġrija u qbist it-tieni post, issa li qbistu x'pożizzjoni tiġi inti? Naqbes it-tieni post? L-ewwel post hu. Biex tal-ewwel naħseb. L-ewwel pożizzjoni. Ġejt it-tinijin mbagħad. L-ewwel naħseb hu. It-tieni hu. Għetu nofsu. Jekk taqbeż it-tieni post, qiegħed it-tieni. Mhux l-ewwel. It-tieni. Mhux it-tieni ovvja, l-ewwel. Tielet imqajja u l-ewwel. Mhux it-tieni post. Ġi l-ewwel hu. It-tieni. L-ewwel naħseb hu. It-tieni post? It-tieni. Mhux l-ewwel hu. Le. It-tieni tiġi issa li qbistu. Għax inti t-tieni post qbist mhux l-ewwel. Fimta? Wadni minn. Ħanejdlek oħra. Fl-Ewropa kemm il-kontinent hemm? Mhux kontinenti. Issa tlefna l-kont. Ma nafx ngħidlek xaru każa. Erba'. 4 kontinenti taħseb? Ma nafx. Wieħed. L-Ewropa. Hemm ħafna blamment ma nafx. L-Ewropa kontinent. Ma nafx to. Ma għadix kos. Wieħed. Merba. 26, 27. Fl-Ewropa kemm il-kontinent hemm? 4. 20. 5. Fl-Ewropa kemm il-kontinent hemm? M'għandix idea. 5. Jidir li 5 jew 6. L-Ewropa huwa kontinent wieħed. Wieħed u biex. Ħansaqsik l-aħħar waħda. It-tielet gwerra dinija meta saret fil-50s jew fil-40s? It-tielet gwerra dinija. Naħseb li 50. It-tieni? It-tielet gwerra dinija. 40. Fil-40s saret it-tielet. Fil-40s. It-tieni. It-tielet. Tira ma żelx taqqas hu. The Third World War was made in the 1940-45. Ma saritx. It-tielet gwerra dinija fil-40s. L-ewwel waħda 1852. Għax naf l-istorja ta' Malta kollha. It-tieni meta? 1940. U t-tielet meta saret? 1942. It-tielet. 41, 42, insomma. It-tielet. Ej, Għadha ma saritx. il-40s. Mela, gwerra dinija kien hawn tnejn, jiġifieri ma saritx it-tielet gwerra dinija, e allura d-domanda tiegħek għalfejn Il-50s. It-tielet gwerra dinija għadha qatt ma saret. Tajba, tajba. Thank you ħafna, Sinjura.